Jumejn wara l-inċident tal-isplużjoni tal-lob tan-nar fil-Mosta, il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali, Byron Camilleri, qal li d-deċiżjonijiet li ttieħdu fl-aħħar snin waslu biex fil-kmamar tan-nar illum hemm inqas periklu minn qabel. Il-Ministru Camilleri qal dan meta kien qed iwieġeb mistoqsija parlamentari it-tnejn wara nofsinhar. Anke meta titkellem ma' dawn in-nies, ovvjament nieħdu pjaċir li ma jkunx hemm inċidenti gravi f'sens li iweġġa' xi ħadd jew alla ħares qatt imut xi ħadd, però minn dak li qaluli anke diversi persuni jidher li anke d-deċiżjonijiet li ttieħdu fl-aħħar snin sabiex daw il-kmamar ikunu aktar siguri ħallew il-frott u allura għall-grazzja tal-Alla ma kien hemm ħadd li telef ħajtu f'dan l-inċident. Il-Ministru Byron Camilleri irrimarka li s-sibt wara nofsinhar il-forzi dixxiplinarji fosthom il-membri tal-Korp tal-Pulizija, tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u tal-Forzi Armati ta' Malta marru fuq il-post immedjatament. Huwa spjega kif minkejja il-periklu li kien hemm, il-Pulizija li kienu minn tal-ewwel fuq il-post marru jiċċekkjaw jekk hemmx nies fil-post fejn seħħet l-isplużjoni. U l-ewwel ħaġa li jiddeterminaw għall-Pulizija mill-ewwel illi daħlu fil-post minkejja l-perikli li kienet hemm sabiex jaraw illi kulħadd jew iġibu l-informazzjoni jekk kienx hemm persuni oħrajn illi kienu f'dan is-sit. U ovvjament meta tkellmu ma' dawk li kienu preżenti setgħu jikkonfermaw illi l-persuni kollha illi kienu f'dan is-sit ħarġu sakemm mbagħad ikunu jistgħu jieħdu deċiżjonijiet ulterjuri. Il-Ministru Camilleri qal li wara li ċċekkjaw dan it-tella drone speċjalizzat tal-Protezzjoni Ċivili li permezz tiegħu setgħu jaraw fejn kien qatt hemm il-problemi u fejn kien hemm ir-riski. Fil-Parlament il-Ministru Camilleri rrefera wkoll għal fatt li fil-Kamra tan-nar kien qatt hemm kelb maqbud. Kien hemm hemm fuq il-post anke kif irrimarka persuna mill dawk li kienu ġewwa jaħdmu li kien hemm kelb li kien marbut dan il-kelb ma' xi struttura tal-metall. U mbagħad ittieħdet id-deċiżjoni wara li dan il-kelb ġie lokalizzat permezz ta' drone u raw li f'dik il-parti ma kienx hemm periklu żejjed sabiex ngħidulu hekk sabiex jidħlu imorru anke u jsalvaw dan il-kelb. Is-sibt fil-għaxija, iż-żona ġiet issiġillata għax kien ikun ta' periklu kieku komplow jaħdmu fiha dak il-ħin. Il-ħidma komplit l-għada il-ħadd. Hekk ġara issa informati lil post ovvjament għatfadal ċertu affarijiet imma l-post issa qed jaħdmu fih sabiex jaraw li ma jkunx hemm perikli. Fil-ħin tal-inċident fil-Kamra tan-nar li tinsab bejn il-Mosta u l-Imġar kien hemm 11-il persuna, 3 irġiel li għandhom 25, 29 u 60 sena rispettivament iddaħħlu l-isptar Mater Dei u ġew iċċertifikati li sofrew ġrieħi gravi. Dwar dan il-każ infetħet ukoll inkjesta maġisterjali.